E kif beda xar ta' deċembru il-Marsa li din is-sena kella titlu tal-kapitali tal-kultura, bdiet ti prepara sabiex bil-mod tibda tħejji għattmim ta' s-sena kulturali taħħa. Sabiex din is-sena bil bil-gbir, matul xar ta' deċembru fil-Marsa se jisiru numru ta' attivitajiet, fostom karrijiet tal-miliet madwar it-toroq kifu kol inizjattiva blisem Christmas Under the Bridge. L-aktar li uwa se jispikka huwa il presepju li se jinfetaħ fit-18 ta' Deċembru u li se jirot ħajr l karatri prominenti Marsin. Bħal tal-ħobs li forsi wieħed jisimgħu lajta ta' tal-ħobs, forsi ġilijan anke u se, -se, -se jsipruhu e, f'dan il presepju Niftakru wkoll nies li kienu jaddu perżempju bil-mos fit-toroq tagħna bħal Pietru tal-Mos u nis tal-Marsajja fuq u se jsipruhu dan bħala pastur f'dan il presepju wkoll. Ovvjament, s-semmi l-San George u rabta u ma salibta l-Marsa fost l-ohrajn. Ma se jkunem diversi karatri li ħanħallu għom sorpriza biex un bat il-nis meta iġu għaw jibdawu għablu għom u jarfu l-dawk il-nis u l-personagġi li podġejna. Dan it titlu ta' kapitali tal-kultura jenata l-Marsa s-sena 2022 u sejkunet se jaddi għand ir reġjun tan nofsinar. Fimna li għanna ħafna lokalitajiet li għandhom xjofru għal-kultura, f'pajizna, għal-tradizjoniet, dak kollu li għamil il-lokalitajiet tana. E, se jkunu edin jieġu prezentati per ta' program preparat diġa, program mimli e, preparaw li preparaw il-reġjun tan nofsinar fejn fil-ġemat li ġejjin se jkunu edin nħabru dak kollu li se prezentat e, u preparat min-reġjun tan nofsinar ekki għetjiħu il-titlu et ta' reġjun kulturali għas-sena liġeja. Il-titlu ta' kapitali tal-kultura ta', ta opportunità l-Marsa u l-Marsin sabiex jitfaw dawl fuq il-ġojjelli moħbija f'pajizna. Kif jirrimarka s-sindku tal-Marsa l snin il-Marsa offriet ħafna l-Malta u għad baqala